Jiena Bernard, għandi 49 sena, avukat, miżżewweġ, u qiegħed naspira li nkun kap tal-Partit Nazzjonalista biex inservi lil pajjiżi. Dan tafu. Li ma tafx huwa li l-mara tiegħi Mary, it-tfal Nilu Marija, insomma tfal, żewġ adulti, 21 sena u 19. Flimkien għandna familja normali, familja bħal tiegħek, familja bħal tal-ħbieb tiegħek. Niġġieldu, nargumentaw, naħfru l xulxin, niftehmu, noħorġu, ingawdu, mmorru campings flimkien u nagħmlu volontarjat. Fid-dar ukoll ġieli ngħinu l-xulxin nagħmlu xi biċċa xogħol. Il-familja hija nukliju sabiħ, imma intu jien ukoll għandna familja oħra. Familja Nazzjonalista. Din il-familja jien nixtieqha tkompli tikber. Għaliex permessa din il-familja nistgħu mbagħad lill-familja akbar, il-familja tal-Maltin u l-Awċin li jien ukoll u inti niffurmaw parti minnha. Nkunu nistgħu allura ninaqdu, niġġeddu u nirnexxu flimkien.